Malta Shine Here se tkun l-immaġni viżiva nazzjonali imġedda u narrattiva marbuta mal-Viżjoni Malta 2050 li se titnieda il-ġimgħa filgħaxija. Quddiem it-tempji ta' ħaġar Ejn fit-tnedija uffiċjali ta' dan il-messaġġ nazzjonali li se jitwassal ukoll barra minn ġdudna, il-Prim Ministru Bertabella innota kif pajjiżna deħel f'kapitlu ġdid e kif se jibda jaqta' il-frott bit-twettiq tal-Viżjoni Malta 2050. Spjega kif waqt li kienet qed tinbena din l-istess viżjoni nazzjonali inħass il-bżonn li pajjiżna ikollu immaġni ġdida u distinta li tirrifletti l-istess aspirazzjonijiet ta' pajjiżna għas-snin li ġejjin. Il-Prim Ministru spjega li l-immaġni tirrifletti pajjiż li għandu il-grinta u l-passjoni meħtieġa biex jasal fejn jixtieq għax anka gżira żgħira tista' twassal ir-raġġi li jmirħu madwar id-dinja. Waqt li qal li sallum il-ġurnata, Malta kienet ippreżentat lilha nnifisha maqsuma f'diversi setturi individwalment bħal fit-turiżmu, il-kultura, l-innovazzjoni u l-kummerċ. Il-Prim Ministru enfasizza li wasal iż-żmien li dawn l-isforzi jingħaqdu f'narattiva waħda. Din narrattiva qed tinbena fuq 4 prinċipji ta' pajjiż żgħir li jkun pont bejn il-kontinenti b'enfasi fuq il-kwalità u mentalità ta' pajjiż li mhux biss joħlom iżda jwettaq. Ġie spjegat li dan kollu se jagħmel lil pajjiżna aktar attrajenti għat-talent, jibni fiduċja fost l-investituri, jappoġġja l-esportazzjoni u fuq kollox issaħħaħ il-gburja nazzjonali. Preżenti fost oħrajn għat-tnedija l-4 filgħaxija kien hemm il-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri, il-Kap tas-Segretarjat fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Mark Mallia u s-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru responsabbli mill-Viżjoni Malta 2050 Ronald Mizzi.